Il-Partit Laburista ġabar aktar minn 400,000 euro waqt maratona ġbir ta' fondi li ġiet organizzata matul il-ġurnata tal-Ħadd f'jum il-ħaddiem bit-tema Malta flimkien. Fl-aħħar tal-maratona, il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Rendolf De Battista ħabbar is-somma miġbura xar wara ir-rebħa storika li jagħmel il-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali. 400,338. Grazzi lil kull min kien wara dis-somma. Fit-tmiem ix-xandira, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela imdawwar bil-membri tal-amministrattiv tal-partit irringrazzja lil dawk li kontribwew f'din il-maratona. L-inwedu aħna ħaġa waħda biss, illi nibqgħu naħdmu bis-saħħa iżjed il-mandat illi natajna ftit tal-ġimgħat ilu kompla jimlina b'aktar enerġija, b'aktar ħeġġa biex naħdmu iżjed biex immexxu l qudiem l-interessi ta' dan il-pajjiż. U kif tkellimna aktar qabel ukoll il-partit huwa għodda importanti ħafna biex ukoll jiġi implementat dawk l-1000 proposta illi ġew mwiegħda fil-manifest elettorali tagħna. U l-għajnuna bħal dik illi jingħatat illum tgħin fl-ispejjeż illi għandu l-partit għaliex biex il-partit jibqa' wieħed b'saħħtu neċessarjament irid jinkorri l-ispejjeż fil-ħidma tiegħu. Imma tara hemmhekk il-ġenerożità kbira tal-poplu Malti u għawċi kollu li japprezza l-ħidma li qegħdin nagħmlu jkompli jimlina f'dan il-kuraġġ biex nibqgħu naħdmu b'risq il-poplu Malti għawċi. Matul din il-maratona kien hemm diversi interventi minn deputati Laburisti f'waqt li bosta volontira tal-partit minn diversi lokalitajiet ippreżentaw id-donazzjonijiet miġbura b'risq ħidmet il-Partit Laburista.